jipproteġu lill-ġurnalisti mill-każijiet slap. Minflok isaħħaħ ir-raba' pilastru tad-demokrazija, Abela jażel li jeqret lil min jazzarda jiżvela l-ħmieġ li nawwar u dajjef id-demokrazija li suppost qed ingawdu bħala poplu. U lil dawk li jifqulu jittimbrom bħala estremisti faxxisti. Il-Prim Ministru qasbis tniffes meta l-President tal-partit tiegħu stess fetaħ attakk fuq Robert Aquilina li minn hawn noffrilu s-solidarjetà tagħna lkoll. Minflok irranġa l-Whistleblowers Act, Abela jażel konxjament illi ħalli lil Aquilina jiġi esposta l periklu minflok jiddefendi id-dritt tiegħu li jipproteġi s-sorsi li kellhom il-gazz jikxfu l-verità. Huwa ovvju li l-gvern ta' Robert Abela ma tgħallem assolutament xejn mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Anzi, għadta qabel u ħanerġa' ngħidha llum. F'5 snin kemm ilu Prim Ministru Abela seta' b'ġest sempliċi wassal messaġġ viżiv u b'saħħtu lis-segwaċi tiegħu. Fil-passiġġati li jgħid li ħobb jieħu fil-belt, seta' waqaf imqar darba biss quddiem il-monument u poġġa xema jew fjura. Minuta waħda f'5 snin ma sabiex. Huwa ċar li l-empatija tal-Prim Ministru għandha limitazzjonijiet imposti mill-biża' ma jmurx idarras lil dawk li jmexxi fid-del tagħhom. B'kuntrast, jien se nikkonkludi billi nsellem il-memorja ta' Daphne Caruana Galizia u nesprimi il-gratitudni tiegħi lejn dak kollu li għamlet għal pajjiżna u għalina. Hi kellha l-kuraġġ li tikteb dwar dak li kienet qed tinvestiga minkejja li kienet qed tiġi medda u vilifikata tal-li kienet qed twassal il-verità. Aħna, kollha kemm aħna għandna d-dmir li nsostnu u nipproteġu l-ġurnalisti, mhux biss biex ingawdu dritt fundamentali li nirċievu l-informazzjoni, imma għaliex għandna d-dover li ninsistu mal-politiċi biex jirrikonoxxu u jirrispettaw lil dawk li jaħdmu biex iwasslu l-aħbar. U lil dawn għandhom dritt jagħmlu xogħolhom mingħajr biża' u intimidazzjoni. Mingħajr ġurnaliżmu ħieles, il-qarnita tkompli testendi s-swaba u terħi dalma fuq pajjiżna. Incidentalment, tafu min kien il-konsulent legali tal-Planning Authority dakinhar li żalmawna l-billboards? Robert Abela. U dik, ħbib tiegħi, hija l-kontinwità li għandna nirreżistu sabiex pajjiżna jerġa' jieħu nifs ġdid, nifs nadif mill-korruzzjoni u nifs fejn il-ġustizzja u l-verità tiġi l-ewwel u qabel kollox. Grazzi. Ħbib tiegħi, isimgħu ftit dawn it-tlet każijiet. Iktar minn sentejn ilu il-pulizija ta' kontra droga illi nsellmilhom il-qalb interċettaw ammont kbir ta' droga li kienet għas-suq lokali. Fetħu inkjesta bil-maġistrat. Saru jafu li kienu Maltin b'saħħithom ħafna li kienu ordnawa. Saru jafu li kienu Maltin sinjuri ħafna li ħallsu għalija b'aktar minn 15 miljun euro minn Malta. It-tieni każ
Aktar minn sentejn ilu, kienet qiegħda tistenna lil żewġa ġej lura mix-xogħol. Stennietu għal xejn. Għax huwa jagħlaq il-post tax-xogħol tiegħu ġie maqtul. Kiesaħ u bieret minn min ried isiktu. Infetħet inkjesta bil-maġistrat li bdiet tgħaqqad diversi indikaturi dwar min kien wara dak il-qtil li kienu wkoll il-moħħ wara ħafna omiċidi oħra f'pajjiżna. Omiċidi oħra li wkoll kienu is-suġġett ta' inkjesta bil-maġistrat. It-tielet każ. Aktar minn sentejn ilu inkjesta immexxija minn maġistrat bdiet tinvestiga numru ta' nies, inkluż politiċi fil-gvern u negozjant magħruf wara li ixxaħmu minn fuq darna b'aktar minn 8 miljun euro mill-kuntratt tal-Ene Malta fil-Montenegro. Wieħed minnhom xtara appartament fil-qalba ta' Londra għal ftit aktar minn 3 miljun euro li daħħal mit-tixħim tiegħu minn fuq darna. Għaliex semmej dawn it-tlet każijiet? Għax issa l-gvern irid u rridu nifhmu li l-gvern irid li kull waħda minn dawn l-inkjesti maġisterjali li għadhom pendenti miftuħa jinqatlu, jindifnu, jingħalqu fi żmien 6 xhur. Bekk il-gvern jolqod żewġ safar ġebla waħda. Għax fl-istess ħin li joqtolhom u jwaqqafhom lill-maġistrati ser isir jaf x'kienu jafu x'irriżultalhom il-maġistrati waqt li kienu qegħdin jagħmlu xogħolhom. Għax kif nafu mhux waħda u tnejn mill-inkjesti li nagħlqu dan l-aħħar mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali spiċċaw Kastilja. Ġara fl-aħħar xhur u hekk il-gvern irid mod diaboliku biex hu jkun jaf x'iskoprew il-maġistrati fuq il-korruzzjoni ta' membri ewlenin fil-gvern. Bibtija ninsabu fix-xifer. Ser jagħmel kull wieħed, ser tagħmel kull waħda minna. Dik hija d-domanda li hemm bżonn nagħmlu llejla. Jiena rrid li kull wieħed u waħda minna meta llejla mmorru fid-djar tagħna, fuq il-postijiet tax-xogħol tagħna għada, ngħidu lil ta' madwarna, tgħidulhom lil ta' madwarna li m'hemmx ħaġa isbaħ milli tissielet għal dak li huwa sewwa. Li ngħidulhom li m'hemmx ħaġa isbaħ milli tgħix pajjiż normali. Sar lussu, sar privileġġ. Ngħidu li qed ngħixu f'pajjiż normali. Pajjiż fejn mhux minnu l-aqwa jħawwel. Pajjiż fejn il-forzi tal-ordni ma jużawx il-liġi kontra min u biex isiktu lil min jikxef is-serq minn membri tal-gvern minn fuq darna. Pajjiż
fej it-tmexxija tal-pulizija u nenfasizza it-tmexxija u mhux il-membri tal-korp tal-pulizija. It-tmexxija ma tintużax minn min hu korrott fil-gvern biex tattilu. Pajjiż fejn il-pulizija ma tintużax biex tikxef is-sorsi qalbina li taw informazzjoni prezzjuża dwar il-ħmieġ u s-serq fil-gvern kif inħasslu flus it-tixħim lill-ħabib tiegħi, il-ħabib tagħna, lin-nutar Robert Aquilina li minnaw insellem għal-qlubija, għal-konsistenza, għal-kuraġġ, għal-determinazzjoni tiegħu. Imma minflok naraw Avukat Ġenerali u l-Pulizija irresqu l-qorti l-dawk li kellhom ordni minn maġistrat 4 snin ilu kellhom ordni biex irresqu diversi nies fuq il-korruzzjoni u l-ħasil tal-flus tal-Bank Pilatus u wara 4 snin għadhom jipproteġuhom. Aħsbu ftit, nistidinkom tagħmlu din id-domanda għax jien nemmen li fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna hemm il-liġi mnaqxa. Il-liġi naturali li nafu x'inhu huwa sewwa u nafu dak li mhuwiex sewwa. Huwa sewwa saqsu lilkom infuskom li fl-aħħar xhur, fl-aħħar ġranet hawnhekk tresqu żewġ irġiel bla dar, homeless. Wieħed minnhom għax seraq landa tat-ton taż-żejt u ieħor għax seraq fl-ixkun whisky li jiswa 34 euro. L-ewwel wieħed weħel 6 xhur ħabs, it-tieni wieħed weħel xahrejn ħabs, ġimgħa ilu. Huwa sew li nagħmlu l-arja maż-żgħir, però mbagħad min seraq, min ixxaħħam għax huwa fil-gvern jew għandu sħabu fil-gvern. Ilhom 4 snin biex iwettqu il-ġustizzja u jobdu ordi ta' maġistrat wara inkjesta tal-Bank Pilatus li swet iktar minn 8 miljun euro. Xirġu li hija din li tagħmel l-arja maż-żgħir, mal-fqir, fejn hu s-soċjaliżmu. Is-soċjaliżmu li jfisser li inti taħseb l-ewwel fiż-żgħir u mhux tagħmel l-arja maż-żgħir. Ma rridux ngħixu f'pajjiż fejn il-qardita mafjuża ħakmet partit u ħakmet gvern. Nifhmu ftit qed ngħid hawnhekk. Qardita li hija organizzazzjoni kriminali fil-veru sens tal-kelma li ħakmet il-poter, akkwistat il-poter biex permezz tal-poter tistana u fl-istess ħin tipproteġi l-interessi finanzjarji tagħha. Dak li qegħdin ngħixu nassistu għalih biex jistanew bil-biljuni li huma suppost tagħna l-koll tal-poplu kollu. L-istess organizzazzjoni kriminali li issa trid mod mill-iktar koċċut neħħilek id-dritt li int min int tmur ant il-maġistrat u titolbu li jiftaħ inkjesta dwar il-korruzzjoni fiħdan il-gvern. Għax dik li hija l-korruzzjoni u ma nagħmlux biżżejjed biex nispjegaw. Permettuli, il-korruzzjoni hija serq. Il-korruzzjoni hija taxxa moħbija. U min ma jiġilix il-korruzzjoni huwa korrott. Il-korruzzjoni hija serqa minn kull wieħed waħda minna għax dak flus li misshom u jistgħu jmorru anke min huwa fil-bżonn. Huma ma jridux li inti taqbadhom, li inti tikxifhom, li inti ssir taf għax għandhom il-faħam mibluw. Il-prinċipju ta' dejjem ma jfallix. Jaħbi min għandu x'jaħbi u għalhekk indur fuqhom. U b'umiltà nsaqsikom, meta xhur oħra inti tħares lura lejn dawn il-mumenti, lejn dawn il-ġranet, lejn dal-perjodu, xi trid tgħid lilek innifsek, xi trid tgħid il-familja tiegħek,
li kont beżżieħ u ħrabt, jew li kont hemm wieqfa li ħrabt mis-sejħa jew li wieġibt għaliha, li ħrabt minn kbirek lejn uliedek jew li wettaqtu. Għalhekk din hija t-taqbida għas-sewwa u l-ħaq. Kontrina għandna biss il-forzi korrotti li hawn f'pajjiżna ta' dawk li jeqdew bil-poter biex jiksbu l-eluf tal-flus minn fuq darna. Ejja l-lejla qabel ma nitilqu minn hawn inwedu lil xulxin, naħilfu lil xulxin illi ħadd mu ser iżomna milli nkomplu l-ġlieda li fil-kuxjenza tagħna nemmnu li għandna nagħmlu jiġri x'jiġri ikun x'ikun il-prezz. Grazzi ħafna. Mela, grazzi li qegħdin hawn. Grazzi lilkom. Grazzi lill-Aditus, lill-Occupy Justice, lill-Daphne Caruana Galizia Foundation, lill-Laqda tal-Istudenti tal-Liġi, lill-PEN Malta u lill-Vuċi Kollettiva li flimkien organizzajna din il-protesta. Grazzi lill-Moviment Graffiti u l-laqdiet l-oħra li ħarġu jappoġġjawna. Grazzi lil min ħasem f'dan id-dibattitu. Nirringrazzja lill-imħalfin Silvio Camilleri u Giovanni Bonello li ma ddejqux, ma staħbewx, ma ħallewx l-intimidazzjoni faxxista twaqqafhom milli jagħtu femthom. Grazzi lill-professuri Tonio Borg u Kevin Akulina u l-akkademiċi l-oħra li ħarġu għonqhom u li spjegaw x'inhu jagħmel il-gvern. Grazzi lil min uża din il-liġi f'dawn l-10 snin. Grazzi lil Simon Busuttil u lil David Casa. Grazzi lil ġurnalisti illi jagħmlu l-investigazzjonijiet u li ppubblikaw il-provi b'riskju kbir għalihom mingħajr il-protezzjonijiet li għandhom dawk li għandhom id-dmir jagħmluh dan ix-xogħol. Grazzi lil Daphne Caruana Galizia. Viċin dari, grazzi lil Mexxejja ta' Repubblika, lil Marion Paċejaxa, lil Robert Akulina, lil Vicky Cremona. Irrid bħal-kellima ta' qabli din il-ġimgħa partikolarment nirreferi għal Robert Akulina. Suġġett target ta' attakki u ta' intimidazzjoni din is-sena din il-ġimgħa. Il-President tal-Labour Party qal illi jrid ixejjer il-bandiera tal-partit tiegħu u jibgħat il-pulizija wara bib id-dar Robert Akulina. Aħna bandiera waħda nxejru. Aħna bandiera waħda nxejru. Bandiera ta' pajjiż illi għad għandu nies onesti u nies koraġġużi. Mela le solidarjetà ma' Robert Akulina, però iktar minn hekk għaliex di mhux l-ewwel darba li lilu u lil oħrajn jittargetjawhom biex jaqtawlhom rashom u kull darba li jagħmlulu hekk, kull darba li bżajna għalih għam bil-wieqfa farfar spaltu u baqa' miexi u kaxkarna bl-eżempju tiegħu. Kaxkarna bil-kuraġġ tiegħu u iktar ma tagħmlulu u iktar ma tagħmlulhom, iktar ituna kuraġġ, iktar ituna eżempju tajjeb. U laqgħet nitkellmu fuq it-targets, grazzi lil Jason Azzopardi. Illi f'dawn l-10 snin kien student ta' dawk l-imħalfin
kien student ta' dawk il-professuri, pero kien l-avukat li urina illi kien hemm ventilatur nejn nistgħu ngħaddu biex ninsistu għal ġustizzja. Kienu jew bħala rappreżentant, jew bħala avukat, jew bħala il-persuna li qed tilmenta illi kien wara dawn il-kawżi illi l-istat rrid jabbanduna u waħdu mingħajr premju ta' xejn baqa' jiġġieled waħda wara l-oħra tant illi issa jridu jneħħu dritt lilu u lil kulħadd miegħu. Jiena avukat minix u spjegazzjoni tajba ta' x'inhu jagħmel il-gvern smajnija ingħatat illum ukoll minn Andrew, minn Jason u m'għandix ninżid magħhom. Il-osservazzjoni waħda. Meta il-gvern jagħmel il-liġijiet flok biex jipproteġi lin-nies, jagħmilhom biex jipproteġi lilu nnifsu min-nies, nafu li qed tiżloq minn idejna il-ħajja demokratika tagħna. U din il-liġi hija musmar ieħor tat-tebut tal-funeral estiż tad-demokrazija li kienet tagħna. Issa ħaniftehmu. L-inkjesti maġisterjali waħedhom ma jassugurawniex mill-ġustizzja biex xi ħadd jieħu ta' emilu. L-Avukat Ġenerali irid jagħmel il-każ quddiem il-qorti. Il-Pulizija iridu jiġu jagħmlu l-każ tagħhom quddiem il-qorti. U aħna nafu għaliex esperjenzajna dawn l-aħħar 10 snin illi tal-Pulizija u tal-Prosekuturi tal-Avukat Ġenerali sabu tarf għaliex fil-Pulizija hemm ħafna nies ta' kuxjenza li jridu jagħmlu s-sewwa. Fil-Pulizija hemm ħafna nies ta' kuxjenza li jridu jagħmlu s-sewwa. U l-Gvern sabilhom tarf billi poġġa fuq rashom pupazzi li jżommuhom lura. Imma l-maġistrati ma jaħdmux hekk. M'hemmx imgħallem tal-maġistrati li tista' tagħmel pupazz biex jikkontrollhom. Il-maġistrati jaħdmu għal rashom. U bħal m'hemm pulizija tajbin, u pulizija żenin, u pulizija li jaħdmu, u pulizija li ma jaħdmux. Hemm ukoll ta' maġistrati tajbin, maġistrati inqas tajbin. Maġistrati li jaħdmu u maġistrati li jaħdmu inqas. Però min irid jaħdem u min irid issewwa jista' għax m'għandux imgħallem iżommu lura. Kif sabulhom talfa allura li ma jistgħux ipoġġu xi ħadd fuqhom biex iżommuhom? Neħħewhom mill-istorja. Din il-liġi tneħħi mill-maġistrati ir-riżorsi biex jagħmlu xogħolhom u tneħħi mill-maġistrati l-fakultà li jiddeċiedu għandhomx isiru inkjesti. Din it-tieni waħda tolqot lilna l-koll. Tolqot id-dritt tagħna li nitolbuhom li jagħmlu inkjesta. L-ewwel waħda tolqotna iktar. Għax il-maġistrati mhux qed ineħħilhom ir-riżorsi biss biex ma jkunux jistgħu jinvestigaw il-korruzzjoni. Il-maġistrati qed ineħħulhom ir-riżorsi biex ma jkunux jistgħu jinvestigaw il-kriminalità kollha. U iktar mi organizzata, iktar mi kattiva il-kriminalità, iktar ma l-istat għandu bżonn risorsi biex jiġġielidha, iktar qed iżarmawhom. 7 snin ilu ftit jumejn wara li qatlu l-Defni Caruana Galizja, kont f'dil-pjazza kienu nġemgħu ħafna nies, dik il-ġimgħa konna kollha mifxulin. Iltqajna hawn bl-4 lejn nofsinhar, nippruvaw nieħdu sens solidarjetà ma' xulxin minn dak li kienet jiġri. U dakinhar spontanjament fuq it-tara ċaw fil-qorti kellem ħabib tiegħi, Andrew Borġ Cardona. U indirizz iktar mill-nies li kien hawn, indirizza lill-qorti. Għallhom tlifna il-fiduċja fi gvern li jgverna fl-interess tagħna. Fil-pulizija mmexxija minn nies li lesti jipproteġuna mill-kriminali. Fi prosekuturi illi lesti jiġġieldu għalina. Baqa intom biss
imħalfin u maġistrati. Intom l-aħħar tarka tas-sewwa u tal-ġustizzja. Iddefenduna għax minarkom sa nibqgħu esposti għal kriminali. U f'dawn is-7 snin ġejna ħafna inħabtu l-bibien tal-qorti biex infittxu ġustizzja. Ġili ħadnija, ġili ma ħadnijiex, għax minn kollox hemm. Hemm min jiddeċidi biss fuq il-bażi tal-liġi u tal-kuxjenza u tas-sewwa, u hemm min jiddeċidi mod ieħor. Imma l-appell tagħna bħal ta' dakinhar ta' 7 snin ilu, illum fejn il-kriżi tad-demokrazija tagħna iqar milli kienet dakinhar huwa lill-imħalfin u l-maġistrati biex jiddefendu l-indipendenza tagħhom. Hemm għalfejn jistennew il-min fosthom irtira biex jgħidu le, l-ebda gvern m'għandu jieħu l-indipendenza tal-ġudikatura, tal-kapaċità tagħha li tagħmel twettaq dmira. Hemm għalfejn jistennew illi jieħdu l-pensjoni biex jgħidu da nerġgħu nduru fuqhom. Aħna hawn difensuri u tarki tagħkom li tridu taħdmu bil-kuxjenza. Kunu id-difensuri u t-tarki tagħna. Għalfejn il-gvern irid jagħlaq il-bibien tal-qorti u l-aċċess tagħna għall-ġustizzja fil-qrati. Għax għandu x'jaħbi. Għax ma jridx li ssir ġustizzja għaliex il-ġustizzja li ssir miegħu. Allura meta niġu ffaċċjati b'din ir-realtà, għax aħna nistgħu nipprotestaw u nipprovaw nipperswadu lill-gvern illi jwaqqaf din it-triq u li jisma' minn dak li qed ngħidulu. X'triq nistgħu naqbdu kontra gvern illi għandu l-poter li jagħmilha din? Illi f'ġimagħtejn 3 ġimgħat joħlom liġi u jaf jagħmilha u jneħħilna dritt. Hemm ħafna toroq minn fejn tagħżel. Hemm ħafna toroq li nies jgħidin hawn magħna issuġġerew u li qed jaħdmu fuqhom. Momentum qed jiġbru petizzjoni. L-Oppożizzjoni, il-Partit Nazzjonalista, ikkommetta ruħu fid-difiża tiegħu fil-Parlament, l-oġġezzjonijiet tiegħu fil-Parlament, li l-ewwel opportunità li jkollu ineħħiha din il-liġi. Xi ħaġa li tina kuraġġ. L-ADPD proponew referendum abrogattiv. Hemm it-triq li nikkontestaw din il-liġi fil-qrati. Allura fejn hemm il-qtieħ il-qalb, ħallini nħawwel it-tama. Hemm toroq fejn nikkonfrontaw il-poter ta' gvern illi lest jabbużah dak il-poter. Hemm ħafna toroq differenti, mhux jagħtaw biex ngħidlek li waħda għandek tieħu jagħtaw biex ngħidlek iċċaqlaq. Għid le, tħallix il-min joħodlok dritt mingħajr ma tagħti risposta. Ma teħdulniex dritt mingħajr risposta, ma teħdulniex dritt mingħajr konsegwenza. Ftakru l-inqas ħaġa m'għandniex il-poter imma għandna raġun. Għandna raġun ngħidu li jekk għandna dritt il-biera ma nistgħux niċċaħdu minnu għada. Anki jekk tgħaddu l-liġi, la kellna raġun jibqalna r-raġun. Il-ġlieda sewwa ma teqafx għax nittilfu battalja. U sinjuri għandna battalji x'nitilfu qudiemna. Din is-sena sa jkollna nerġgħu niltaqgħu meta jikkriminalizzaw il-ġurnaliżmu, meta jeddu il-ġurnalisti bil-ħabs. Sa jkollna niltaqgħu meta bliġi jiggarantixxu l-impunità għal politiċi u għal nies qrib tagħhom li jwettqu reati kriminali. U lilkom sa jsaqsukom u lilkom, meta terriet id-demokrazija, fejn kontu intom? X'għamiltu intom? U sa tkunu tistgħu tgħidulhom kont hemm jien ngħid le. Meta ħadd ieħor ħalqu jien kont hemm ngħid le. Ngħid le għall-korruzzjoni, ngħid le lill-kriminalità organizzata, ngħid le lit-tneħħija ta' drittijiet. Imma kont hemm ngħid iva s-sewwa, kont hemm ngħid iva d-demokrazija, kont hemm ngħid iva għall-ġustizzja.